Darren Grech ta' 32 sena miż-Żejtun instab mhux ħati li traffika jew prova jitraffika droga eroina 10 snin ilu. Grech kien qed jiġi mixli li lura fid-29 ta' Diċembru tal-2009 ittraffika droga eroina u li kellu fuqu l-istess droga għal użu personali. Skont ix-xhieda tal-ispetturi tal-Pulizija f'Diċembru tal-2009 waqt ronda li kienu qed jagħmlu huma lemħu lil Grech jieqaf bil-karozza tiegħu ħdejn karozza oħra fiż-Żejtun u meta nduna li kien hemm il-pulizija fil-viċin u rema pakkett bit-trab suspettat bid-droga eroina. Jidher li l-qorti rilaxxat liż-żagħżugħ mill-akkużi minħabba nuqqas ta' provi konsistenti u nuqqas ta' analiżi kif suppost fuq is-sustanza li kellu fil-pussess tiegħu iż-żagħżugħ. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Gallia Xiperras ikkonkludiet li l-prosekuzzjoni naqset milli tressaq l-xhud imsemmi mill-pulizija u naqset ukoll li ġġib il-provi dwar il-kuntenut tal-pakketti li nstabu fuq l-imputat u għaldaqstant irrilaxxat liż-żagħżugħ. Għal Grech der l-avukat Joe Giglio.